Permezz ta' abbozz ta' liġi ġdid ippreżentat fil-Parlament se jeħraġu bil-kbir il-multi fil-konfront ta' dawk li jinstabu ħatja ta' moħqrija tal-annimali. Ħabbar dan is-Segretarju Parlamentari għad-Drittijiet tal-Annimali Clint Camilleri waqt li kien qed iqassam kważi 44,000 euro lil 8 għaqdiet mhux governattivi li qed jgħinu fl-adozzjonijiet tal-annimali. Għal il-Gvern daħħal numru ta' liġijiet u inizjattivi li ħarsu l-annimali għalli permezz ta' dan l-abbozz il-Gvern qed jibgħat messaġġ li l-ebda moħqrija fuq l-annimali mi se tiġi tollerata. Daħħalna wkoll abbozz fil-Parlament sabiex inkomplu anzi nħarxu il-multi fuq moħqrija tal-annimali. Naħseb li dal-Gvern miexi fi triq it-tajba, daħħalna numru ta' liġijiet u inizjattivi li jħarsu l-annimali, però hemm bżonn inkomplu waslu il-messaġġ li misser ikun qiegħed jiġi tollerat l-ebda moħqrija tal-annimali. Is-Segretarju Parlamentari Camilleri qal li l-għaqdiet li nataw għajnuna se jassiguraw li l-annimali qegħdin jgħixu f'post fejn jixraqilhom u għalhekk huma mħarsa sew. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.